Ġuda, Ġuda, dak li għandek tagħmel għamlu, qudhomx. Għaliex, Mulej, ma nistax niġi miegħek issa stess. Għalik jiena nagħti ħajti. U anke jekk ħajidna tiġi medda, għax int speċjali għalina. Kif tista' tiġħdu? Imbagħad Pietru jidħol fin-nar għalih. Mulej! Jekk aħna ma nafux fejn inti sejjer. Għajdilna, kif nistgħu nkunu nafu t-triq?